Aktar ministri tal-Kabinett komplew juru kemm huma skomdi bis-sitwazzjoni li tefaħħom fiha l-Prim Ministru Robert Abela li qed jibqa' jażel li ma jippubblikax ir-returns kollha tal-VAT u r-returns tat-taxxa ta' qabel l-2017. Dan wara li l-istess Prim Ministru nqabad li kien hu stess li kkuntattja l-Kummissarju tat-Taxxa biex dan jinvestiga lil kap tal-Partit Nazzjonalista fil-perjodu ta' qabel ma daħal fil-politika. Is-sitwazzjoni imbarazzanti li Robert Abela tefa' lil kabinet fiha komplet toħroġ biċ-ċar fl-aħħar sigħat meta staqsejna dwar dan kollu lill-Ministru Aron Farrugia. Robert Abela bħali daħal fil-Parlament fil-2017 u aħna kif titlob il-liġi għaddejna id-dikrazzjoni tagħna lill-Parlament Malti li jinsabu l-koll pubbliċi. Biex narawhom qabel ġifieri ta' qabel 2017 f'każijiet. Jekk hawn mistaqsijiet oħra noħodhom. Mhux ħadd biċipniek taqbilx li għandix narawhom qabel. Meta mistoqsi minn Net News, il-Ministru Aron Farrugia baqa' jiddefendi l-mossa ta' Robert Abela li ma jippubblikax ir-returns tat-taxxa u l-VAT u skomdu bid-domandi tagħna ħarab mill-mistoqsijiet biex minflok wieġeb għażel li jitlaq lura lejn l-uffiċċju tiegħu fil-Ministeru. Dwar din is-sitwazzjoni imbarazzanti reaġixxew b'mod skomdu wkoll numru ta' membri oħra fil-Kabinett ta' Robert Abela. Il-Ministru Mirjam Dalli kienet fost dawk li ma ddefenditx lill-Prim Ministru iżda qaltilna biex nistaqsu lilu. Naħseb kumment bħal dak tridu tagħmluh li l-Prim Ministru jiena safenna fien il-Prim Ministru l-affarijiet tiegħu ta' fejn tidħol taxxa u affarijiet li huma finanzjarji huma kollha above board. Ta' qabel 2017? Safenna fien il-sitwazzjoni finanzjarja tiegħu hija above board u hija trasparenti. Il-Ministru Clayton Bartolo der skomdu jwieġeb dwar it-taxxa iżda fir-risposta tiegħu ikkonferma li r-returns tal-VAT tal-Prim Ministru għadhom mistura. Il-Prim Ministru il-VAT returns u tax returns tiegħu huma diġà pubbliċi ta' wara l-2017 u allura hemmhekk għal ta' qabel. Il-VAT u tax returns ta' qabel l-2017. Il-Prim Ministru ġa tkellem fuq dak ir-rigward u m'għandi xejn inżid ma' dak. Jiġifieri ma taqbilx għandi preżent. Il-Prim Ministru ġa tkellem. Inti bħala membru tal-Kabinett, inti. Il-Prim Ministru ġa taqbel ma taqbilx. Jiena nżomm ma' M'inti x'qed tgħidlek taqbel ġifieri magħha. Jiena qed ngħidlek illi il-Prim Ministru ġa tkellem fuqha u jiena nżomm ma' dak. Min-naħa l-oħra, il-Ministru Jose Herrera ġustifika d-deċiżjoni tal-Prim Ministru li jibqa' jaħbi returns tiegħu b'dan il-mod. Alla ħares, kull min ikollu kariga pubblika jrid imur lura 20 sena, 30 sena u jippubblika l-income tax returns tiegħu ta' 30-20 sena. Intant dwar dan kollu sissa l-Prim Ministru għadu ma weġibx dan fil-waqt li ammetta li tkellem mal-Kummissarju għat-Taxxa dwar dokumenti personali tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista qabel ma sar kap tal-Oppożizzjoni. Kien komdu jitkellem dwar il-VAT u t-taxxa ta' ħaddieħor iżda għal xi raġuni mhux komdu jagħmel l-istess dwar it-taxxa u l-VAT tiegħu. In-nuqqas taqbil fost il-Ministri konferma kif din iżrara ġdida fiż-żarbun ta' Robert Abela qed kompli toħloq diskwit kbir fil-Kabinett anke minħabba li l-istess Abela qed jażel li jibqa' jiddefendi akkosta kollox lis-Segretarju Parlamentari Rosjan Kutajjar li allegatament daħlet 50,000 euro minn senserija.